Min Ottubru, id-dħul tal-edukaturi se jinkludi il-ġustamenti fil-paga biex jirriflettu dak li ġie firmat fl-aqwa ftehim settorjali. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Roberta Bella waqt laqgħa oħra ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget din id-darba mal-Union tal-Għalliema l-MUT fil-Berġa ta' Kastilja. F'din il-laqgħa l-Prim Ministru fakkar kif ftit tal-ġimgħat ilu ġie firmat l-aqwa ftehim settorjali li qatt tingħata lill-għalliema ftit jibqgħu fid-dħul u l-kundizzjonijiet tagħhom fost ħafna aktar. Dr. Bella irrefera wkoll għall-aħbar riċenti li laqdet mod pożittiv lil ġenituri li jibgħatu l-tfal tagħhom fi skel indipendenti hekk kif il-Gvern se jkun qiegħed jinvesti 27 miljun euro. Dan biex jiġi żgurat li l-ġenituri ma jesperjenzawx żidiet abnormali kkawża l-ftehim settorjali li ġie ffirmat għall-iskel tal-Istat u l-Knisja. Waqt din il-laqgħa mal-MUT, il-Prim Ministru ikkwota statistika tal-Eurostat li tajt kif 96% tal-gradwati Maltin isibu xogħol fl-ewwel 3 xhur mintu ilestu l-istudji tagħhom. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministri Clyde Caruana u Clifton Grima, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul, Rebecca Buttigieg u Keith Azzoparditanti, il-Membri Parlamentari Rosien Kutajjar u Amanda Spiteri Grek u l-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallija.